Raġel ta' 48 sena li jgħix Bormla inżamm arrestat wara li tressaq il-qorti biex li korrompa u abbuża sesswalment tifla ta' 14-il sena. Ir-raġel ġie akkużat li allegatament ħassem f'attivitajiet sesswali ma' minorenni li hija l-ħabiba ta' bintu huma kienu jgħixu fl-istess residenza. Quddiem il-Maġistrat Viktor Għaxaq l-akkużat wieġeb mhux ħadd tal-akkuża miġjuba kontrih u li ma jaħdimx. Il-Maġistrat ma laqax it-talba tad-difiża u ordna sabiex jinżamm arrestat. Huwa ordna wkoll divjet fuq l-ismijiet tal-akkużat u tal-vittma. Ryan Roberto Nordzi ta' 43 sena mill-Olanda ġie kkundannat 4 snin ħabs wara li wieġeb ħati għal akkużi ta' traffikar ta' droga kokaina. Huwa tresaq il-qorti f'Jannar li għadda mhix li b'importazzjoni ta' droga, konfofa biex ibieħha u li supplixxa 300 gramma droga kokaina. L-Olandiż kien arrestat flimkien ma' żewġ tirġiel oħra f'lukanda f'Taslima. Il-qorti preżeduta mill-imħallef Giovanni Grixti u kkundannatu wkoll iħallas multa ta' 10,000 euro. Labi professjonali li għandu 58 sena mit-Turkija ingħata l-libertà proviżorja wara li kien arrestat fl-ajruport bagalja mimlija flus mhux iddikjarati. Ejjub Mermutlu minn Dalaman qabad titjira minn Istanbul kmieni 3 filgħodu meta nstab li kienet iġġor aktar minn 45,000 euro, ammont li qabeż dak stipulat li persuna tista' tivvjaġġa bihom. Fil-qorti ngħid li d-destinazzjoni finali tal-akkużat ma kinitx Malta, iżda Monte Carlo. Il-qorti tagħtu l-libertà proviżorja fuq depożitu ta' 1,000 euro u garanzija personali ta' 5,000 euro. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.